Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Din nofru da sagrifiċu tal-Quddisa għall-erwieħ ta' Nikola, Karmela u Marija Sant. Eżister spettaturi, nilqakom minn djarkom f'dan is-santwarju. Il-kol kemm intom tinsabu hawn preżenti għaliex Alla ma jħarix lejn dak li huwa estern imma jħares lejn il-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Jiena naf li x-xewqa tagħkom hija li tkunu hawn preżenti magħna waqt din iċ-ċelebrazzjoni. Walakin jew inħossuna l-koll maqogħdin flimkien bħala familja waħda u liet il-Missier li kontinwament għandu ħarstu fuq uliedu. Quddiem l-imħabba ta' Alla għalhekk ejjew ħuti jitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej, inti battilna lill-ibnek biex jurina l-imħabba tiegħek lejna. Mulej ħniena. Kristu Ġesu li tabbejt bid-dnub tagħna biex lilna tatina l-ħajja. Kristu ħniena. Mulej Ġesu għatina il-paċi tiegħek, il-paċi li timla l-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Iqaf magħna mulej fit-talb li tagħna u żommilna sħiħa it-tama li aħna inqedu fil-ħniena tiegħek. Naddafna mid-dbatija ta' dnubietna biex sal-aħħar nibqgħu ngħixu ħajja qaddisa u nkunu werrieta tal-wegħdiet tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Danjel. F'dak iż-żmien, is-Sultan Nabukodonosor qabad u qal: Sirak, Mesak u Abednego, jaqgħu għamiltu l-ħsieb li ma taqdux l-Allat u li ma tqimux l-istatwa tad-deb li jiena waqqaft? Issa ara intom xlesti li tinxteħlu fl-art u tqimu l-istatwa li jiena għamilt, malli tisimgħu id-daq tal-kornu, tal-fifra, taċ-ċetra, tal-arpa, tas-salterju, taż-żaq u ta' kull xorta oħra ta' mużika. Għax jekk ma tqimuwiex, tkunu minnu fih mixħutin f'nofs forn ta' nar ħeġġeġ. U liema hu dak Alla li se jeħliskom minn idejja. Sidrak, Mesak u Abednego wieġbu lis-Sultan u qalulu: Nabukodonosor, aħna m'għandniex għalfejn inweġbuk fuq din il-ħaġa. Jekk kienu tassew hekk, Alla tagħna li aħna nqimu jista' jeħlisna minn idejk, o Sultan. U imqarrek le, kun għaf Sultan li l-Allat tiegħek maħniex se naqduhom u l-istatwa tad-deb li jint waqqaft maħniex ser inqimuha. Imbagħad Nabukodonosor imtela bil-korla u l-bixra ta' wiċċu tbidlet kontra Sidrak, Mesak u Abednego. U bħala tweġiba ordna illi jqabdu forn 7 darbiet isħab mis-soltu u ried li xi irġiel b'saħħithom mill-armata tiegħu jorbtu lil Sidrak, lil Mesak u lil Abednego u jixtħuhom ġol-forn tan-nar ħeġġeġ. Imbagħad is-Sultan Nabukodonosor staġeb u qam minnu fih u qabad u qal lill-kunsillieri tiegħu: mhux 3 kienu l-irġiel
li xħitna marbutin fil-forn tan-nar? Wieġbu lis-sultan u qalulu, u żgur sultan. Iżda hu reġa' u qal, mela din x'biċċa hi? Jiena qiegħed nara 4 irġiel maħlulin u mexjin fil-forn tan-nar u r-raba' wieħed qisu xi wielt l-Allat. Nabucodonosor qabad u qal, imbierek Alla ta' Sidrak, Mesak u Abednego li bagħat l-anġlu tiegħu u ħeles lill-qaddejja tiegħu li jittamaw fih u kisru l-ordni tas-sultan u taw ħajjithom biex ma jaqdux u ma jqimux Alla ieħor ħlief lill-Alla tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int mulej, Alla ta' missierijietna. Imbierek ismek qaddis u imsebbaħ, ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int fit-tempju tas-Sebt imqaddes tiegħek. Imbierek int fuq it-tron ta' saltnatek, ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Imbierek int illi qiegħed fuq il-kerubini li ħarstek tinfet l-abbissi. Imbierek int fil-wisa kollu tas-sema, ngħidu ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Ħenjien dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira, jgħożżuha u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil-Lut li jemmnu fih: jekk iżommu fil-kelma tiegħi, tkunu tassew dixxipli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Qalulu: aħna nisel Abraham u qatt ma konna il-siera ta' ħadd. Kif tiġi tgħidilna li jinkunu ħielsa? Weġibhom Ġesu: tassew ngħidilkom li kull min jagħmel id-dnub huwa l-sejr ta' dnub. U l-sejr ma jibqax fil-familja għal dejjem, imma l-iben għal dejjem jibqa'. Jekk l-iben jeħliskom, tkunu ta' bilħaq ħielsa. Jiena naf li intom nisel Abraham, ma dan kollu qegħdin tfittxu li toqtluni, għax il-kelma tiegħi ma qabdietx l-art fikom. Jiena qed nitkellem fuq dak li rajt għand missieri, u intom tagħmlu dak li smajtu minn għand missierkom. Qabżu u qalulu: missierna huwa Abraham. Qalilhom Ġesu: kieku kontu wuliet Abraham, kontu tagħmlu bħal m'għamel Abraham. Iżda issa qegħdin tfittxu li toqtlu lili, bniedem li jettilkom il-verità li smajt mingħand Alla. Dan m'għamlux Abraham, intom tagħmlu bħal ma jagħmel missierkom. Qalulu: aħna maħniex u li jiet iż-żina, missier wieħed għandna lill-Alla. Qalilhom Ġesu: li kieku Alla kien missierkom li kontu tħobbuni, għax jiena ħriġt u ġejt mingħand Alla, għax jiena ma ġejtx minn rajja,
imma kienu li batni. Il-kelma tal-mulej. Ħuti Eżies. Ta' bilħaq għandna għaliex il-Alla kontinwament minn djarna ngħidulu u nirripetu il-kelma li għadna kemm edna flimkien. Tifħir lilek Kristu. Hekk il-qari tal-lum iħeġġiġna biex minn fomna joħroġ l-ewwel qabel kollox ringrazzjament tifħir lill-Alla. Rajna l-ewwel qari kif dawn it-tliet żgħażagħ waqt li qegħdin fil-forn tan-nar jinħarqu jinżġu dak l-innu hekk ta' tifħir sabiħ u jgħidulu lill-Alla imbierek int mulej Alla ta' missirietna, imbierek ismek għaddejs u imsebbaħ ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem u jagħmlu lista sħiħa ta' ringrazzjamenti. Jaqraw il-ħajja tagħhom bid-dera ta' Alla. L-istess ħaġa qed jgħidilna Ġesu fil-qari tal-Vanġelu tal-lum. Jekk iżommu fil-kelma tiegħi tkunu tassew dix-xibli tiegħi u tarfu l-verità u l-verità teħliskom. Imma mbagħad għar-rifjut xejdilhom Ġesu lil dawk li jirrifjutaw li jemmnu fih. Kull min jagħmel id-dnub huwa il-sir ta' dnub. Dan huwa il-ħelsien Eżies li aħna għandna bżonn. Għandna bżonn iva li ninħelsu mill-jasar ta' dnub tagħna. U x'inhu id-dnub? Mhumiex dawk il-ħafna antitef tafux. Id-dnub huwa wieħed. Tafu x'inhu? L-egoiżmu tiegħi u tiegħek. L-egoiżmu tagħna. Noqogħdu attenti Eżies. Kull dnub l-erq tiegħu jekk ninżlu tassew fil-fond hemmhekk insibu l-egoiżmu tagħna fejn jien nidħol u nieħu post ta' Alla. Ejjew għalhekk aħna wkoll. U nħeġġiġkom biex illum hekk tgħaddu dawn il-momenti li għandkom fi djarkom, sibu dawn il-momenti fejn intom erġgħu waqraw il-ħajja tagħkom. Ħafna qed jgħiduli kemm ilna ma nkunu hekk il-familja kollha miġbura flimkien. Mhux mument sabiħ dan, mhix grazzja minn Alla. Ħafna ġenituri qed jgħiduli qed insibu ħafna ħin iżjed ma' wliedna ngħinuhom fil-homework tagħhom, fl-istudju tagħhom. Qed insibu aktar ħin nilagħbu ma' xulxin, niċċajtaw ma' xulxin. Hekk, nitlobkom illum. Sibu ċans u inżġu intlu ta' tifħir lill-Alla. U użaw dawn il-kelmiet tas-salm li jedna l-koll flimkien. Ta' min ifaħrek u jollik fuq kollox għal dejjem. Għaliex mulej inti tinsab fil-familja tagħna. Għamlu litanija sħiħa ta' xiex għandna nfaħru u nirringrazzjaw lil mulej. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Għandna tassew għax nirringrazzjaw lil mulej. Għaliex il-mulej qiegħed hemm jisma' it-talba tagħna. Jew għalhekk b'qalb fiduċjuża fih nitolbuh biex f'dawn il-mumenti hekk il-Knisja permezz tas-saċerdoti tagħha, permezz tal-isqfijiet tagħha, permezz tal-Papa kif rajna f'dawn il-jiem. Tkompli tenna niftħu qalbna beraħ għal preżenza ta' Alla nitolbu. Nitolbuk mulej għal dawk il-persuni li qegħdin jiddedikaw ruhom f'servizz lill-komunità.
tobba, nurses, volontiera, pulizija, għal kulħadd. Dawn il-persuni mulej qegħdin jgħalmuna ma nħarsux lejn l-egoizmu tagħna, imma nħarsu lejn il-bżonn tal-oħrajn. Enna mulej niftħu qalbna tas-sew mhux biss lejk imma lejn xulxejn. Nitolbu. Il-kelma tiegħi teħliskom. Għatina l-qawwa tal-Ispirtu tiegħek mulej biex il-kelma li aħna nisimgħu f'kull quddiesa narfu ngħixuha verament fil-fond ta' qalbna biex hekk ikollna isliem, it-tama u l-kuraġġ. Nitolbu. Nirringrazzjawk mulej tal-li inti minn fuq is-salib oġbok tatina lill-omna Marija biex tkun omna. Ħatitfa' ħarsi ta' fuqna dejn l-om tal-ħniena u ddewwaqna il-maħfra ta' dnubietna u l-ħniena li ħirġa mill-qalb tiegħek lejn kull wieħed u waħda minna. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Ilqa mulej dawn it-talbit tagħna. Ilqa aktar dak it-talb li hemm fil-font tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Inti tafna sew, għax inti mhux biss il-ħalliq tagħna, imma inti wkoll missierna u aħna wliedek. Kompli jixħet il-barkit tiegħek fuqna, għaliex inta min ifaħrek u jsebħek u jollik għal dejjem. Amen. Tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bisliem mulej lejn is-sagrifiċċju li nofrulek u għamel li jkun jiswa għalina biex induru lejk u għad-dinja kollha biex taqla is-salvazzjoni meħtieġa bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvana, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jistqarru il-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġib tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, u sanna fil-għoli ta' smewwiet,
imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mirraj ħibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-demm li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int, u salvatur tad-dinja, għax biex salib il-qaw minn tijek inti fdejtna. Għalhekk aħna u namlu dan, b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Marju u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Kif nista' jien nagħti ġieħ u glorja lill-Alla anke minn dari? Billi npoġġi fil-prattika il-kelmiet li se ngħidu f'din it-talba li tagħna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Billi nitolbu l-ewwel qabel kollox inqaddes l-isem qaddis ta' Alla l-Missier. Billi nitolbu biex is-saltna tiegħu tiġi fid-djarna aktar mill-djar tal-ġebel, imma fid-djar tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Billi aħna nitalmu naħsbu f'xulxin u ngħinu biex kulħadd ikollu l-ħobżna ta' kuljum. Billi aħna naslu wkoll biex naħfru lil xulxin għax hekk jagħmel magħna l-Missier. U għalhekk b'din l-imħabba kollha tal-Missier ejjew nitfgħu ħarsitna lejn is-sema u ngħidulu flimkien: Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art.
ħobżna ta' kuljum atina illum, aħfrilna dunubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbukum ulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jent għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Jew namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba ma nistax nirċevik sagramentalment. Nixtieq li nilqek u nitolbok ejja fija spiritualment. Ejja għandi Ġesu, biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' inħobbok għal dejjem ta' dejjem. Ejjew fiskiet. Nirripetu il-kelmiet li jedna fis-salm illum. Ta' min isebħek u jfaħrek fuq kollox għal dejjem mulej. Ejjew hekk mill-lejla nibdew litanija sħiħa mill-familji tagħna fejn imbirku lil mulej, infaħru lil mulej. Għaliex jasal min ifaħħar u jirringrazzja lil Alla min jintebaħ bil-grazzi li Alla jagħtih. U l-mulej qiegħed jagħtina ħafna. Qiegħed iżjenna, qiegħed f'preżenti fil-familji tagħna. Forsi issa qegħdin nintebħu u ħafna drabi ma nbaħniex. Ejjew għalhekk ninżġu l-lejla innijiet ta' tifħir lill Alla ta' min ifaħrek u jsebħek
fuq kollox għal dejjem mulej. Nitolbu. Tmajtna mulej bid-doni tiegħek li bih tatina s-salvazzjoni bis-saħħa ta' dan is-sagrament li bih jixna fuq din l-art. Fil-ħnina tiegħek għatina wkoll il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Jifakkarkom hekk li issa wara din il-quddiesa sejjer jixxandar ir-Rożarju li kien ġeġa rrekordjat ir-Rożarju minn din il-kappella lill-Omna Marija. U għalhekk ejjew inkomplu wara din iċ-ċelebrazzjoni tal-quddiesa issa nitfgħu ħarsitna fuq Omna Marija u nimmeditaw flimkien magħha il-ġrajiet tas-salvazzjoni tal-imħabba ta' Alla lejna. Il-mulej magħkom. Ummijek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil mulej